Meta ttieħdet id-deċiżjoni dwar is-siġar tal-Mosta, in-nies ma ġewx ikkonsultati u hemm bżonn li din il-mentalità tinbidel. Hekk sostna l-President tal-Malta Developers Association Michael Stivala meta l-ġimgħa filgħaxija kien intervistat waqt il-programm Opinjoni. Meta ġew biex jiddeċiedu jew min ħad id-deċiżjoni biex iċaqla da s-siġar, naħseb ma ħadux deċiżjoni korretta, ma konsultawx, ma tkellmux ma' n-nies, ma ħassewx is-sensitività tan-nies u naħseb illi għandna bżonn nbidlu dil-mentalità. Jiġifieri jiena personali wkoll li nixtieq nagħmel ċertu proġetti ta' siġar ġo toroq, anke biex tagħmilhom sfortunatament jiena għandi proġett li nixtieq niffinanzjah jien ta' toroq ta' siġar fit-toroq ili għaddej sena u nofs bil-burokrazija biex nagħmilhom. Michael Stivala insista li n-nuqqas ta' pjanar mill-Gvern ta' Roberta Bela qed iwassal sabiex jinħlew l-ispazji miftuħa li għandna f'pajjiżna. Mura raġonna, mela daw jagħmlu l-ġonna, jagħmlu 4 tim tajjeb u mbagħad jittarhom jitfarku mkissrin. Kważi ta' kullhom kien. Ejja nikkreaw spazji. B'diżappunt u dispjaċir il-President tal-Malta Developers Association sostna illi meta l-assoċjazzjoni appellat lill-Gvern u lill-awtoritajiet ikkonċernati sabiex ikun hemm pjan maħsub minn qabel għal bini ta' torrijiet magħrufa bħala pencil buildings huwa safa meddet personalment u saħansitra edduh bħajtu. Aħna kif dejna ndunajna bid-difett, tlabna il-Gvern jieħu reazzjoni mal-ewwel. Għadna isma' ejja nwafquhom dal-bini li qed isiru dak jgħidulhom pencil buildings. Ngħidulhom isma' imma fl-istess ħin għadna għax jitnot attent kif tajda di, għax meta spjegajt tal-aħħar darba irċivejt teddit jiena għal-mewt biex joqtluni. Irċivejthom. Meta tisma' l-arjiet m'għandhomx għalfejn jinbnew. Fl-aħħar ġimgħa saru diversi appelli lill-Gvern sabiex l-awtoritajiet jibdew jiffunzjonaw minnu fih u jħarsu l-ġid taċ-ċittadini u l-ambjent ta' madwarna. Fil-fatt min-naħa tiegħu Michael Stivala ttenna li s-sistema li qed imexxu biha l-awtoritajiet mitwassal fl-ebda riżultat, anzi kulħadd qiegħed ibati. Jiena nemmen li hemm ħafna burokrazija li mitwassal fl-ebda riżultat. U hemmhekk aħna nibqgħu ninsistu, aħna rridu li l-awtoritajiet jorganizzaw ruhom, illi jiffukaw fejn għandhom jiffukaw u ma jgħodux jidħlu biex aħna wkoll imbagħtu mill-awtoritajiet. Desiree Grek, Net News.